Merħba, fl-episodju tal-lum ħankunu qegħdin niddiskutu x-xema, il-wax, kif nużawha, għal xiex nużawha, ħankun qed nurikom ukoll eżempji u anke kif tapplikaw il-wax, x'tagħmlu wara biex tippreservawha, x'tagħmlu bil-bniesel wara li tkunu użajtuhom u ħafna affarijiet oħra. Imma qabel kollox jekk għadkom ma għamiltux subscribe tal-istazzjon tagħna, taċ-channel tagħna fuq YouTube, nitlobkom li taħt dan il-video miktub subscribe tidħlu mill-account tagħkom ta' YouTube ovvjament u hemmhekk tafsu l-buttuna subscribe. Kif qegħdin tinnutaw illum il-video huwa bil-Malti biex inkun nistgħu niftehmu aħjar ħalli nkunu qegħdin nirrispondu l-mistoqsijiet tagħkom, ikunna ħafna mistoqsijiet fuq il-wax, x'jagħmel, eċċetera. U f'dan l-episodju tal-lum ħakunu qegħdin nirrispondu dawn il-mistoqsijiet. L-ewwel mistoqsija: għalfejn jintuża l-wax u għalfejn għandna nużawh u fejn m'għandniex nużawh. Mela ħanibdew bl-ewwel mistoqsija. Għal xiex jintuża l-wax? Primarjament jintuża għal żewġ affarijiet. Waħda biex nippreservaw l-amara tagħna li nkunu għadna kif żbajna biċ-chalk paint, biss infakkarkom jekk intom tużaw iż-żeba tal-Frenchic Furniture Paint kif nagħmlu aħna, jekk tużaw l-alfresco jew il-lazy range m'għandkomx għalfejn tużaw wax. Mela, l-ewwel ħaġa il-lazy range diġà għandha xema ġo fiha, allura m'għandkomx għalfejn tapplikawha. Imma jekk tużaw l-original range li hija l-artisan range, bażikament huwa chalk paint kif nafuh tradizzjonalment, hemmhekk ikolkom bżonn tissiġillaw dik iż-żeba biex ovvjament tiġi waterproof u tkun tistgħu tnatfuha u ma tinbarax, eċċetera. It-tieni raġuni għal xiex tuża ix-xema hija biex toħloq effetti. Mela, l-effetti tista' tużhom jew bil-colored wax li diġà hemm eżistenti li tistgħu tixtru jew inkella tħalltu iż-żeba mal-wax. Tħaltuha qisu 50-50 biex intom tkunu tistgħu toħolqu effetti pereżempju ta' blending jew inkella effetti differenti. Barra minn hekk ħafna jisaqsuna x'tużaw wax. Mela aħna nużaw il-wax tal-Frenchic Furniture Paint u r-raġunijiet huma varji, waħda minnhom hija li ma fihiex kimika. Ħafna drabi ikun waxes differenti ta' ditti oħrajn meta tiftaħ il-landa ikun fiha ċertu rwejjaħ. Tal-Frenchic ma fihiex irwejjaħ allura iktar komdu biex taħdem biha. Barra minn hekk hija qisha butir, jiġifieri aħna mdorrijin biex xema li tkun vera jibsa, imma f'dak il-każ m'għandekx fil-każ tal-waxes tal-Frenchic il-xema hija letteralment qisha butir u wkoll tieħu pjaċir tħossha ma' jdejk, jiġifieri ma tdarsekx. Imma dawk huma primarjament ir-raġunijiet għalfejn nużaw din iż-żeba. Ovvjament aħna nbijawha fil-ħanut tagħna, imma kull proġett li nagħmlu biex noħolqu ċertu effetti nużaw il-wax. Il-favorit tagħna minnhom kollha huwa il-browning wax. Bażikament joħloq effett differenti, joħloq ukoll aging effect, imma din ħankunu qegħdin nitkellmuha ftit iktar il qudiem. Ħafna minnkom jistaqsuna kif tapplika il-wax. Bażikament ix-xema tista' tapplika b'mod differenti l-iktar wieħed b'saħħtu bħala applikazzjoni huwa li tuża il-pinsel apposta. Dan huwa pinsel maħdum apposta għal wax, ix-xara tiegħu qiebsa, allura inti meta tkun qed tapplikah tkun qed tapplika qed tafas ix-xema ġo żeba u b'dak il-mod inti tkun qed toħloq iktar effett u il-wax jiġi iktar b'saħħtu. Imma tista' tuża wkoll sponza, ħafna drabi jkun hemm min juża jew sponza li taħsel il-karozza biha jew inkella sponza li taħsel il-platti biha u tkun tista' tmexxi kif trid u kif jogħġbok
U mbagħad tista' tuża wkoll anke ċraret. Jiena nuża daw it-tip ta' xjugamani li jkunu xi ftit fluffy u b'dak il-mod tkun tista' anke tafas u tidħol fid-dettall. Ħafna drabi imma din iċ-ċaruta nuża wara li nkun użajt il-pinsell biex inkun nista' nneħħi l-eċċess ta' wax li jkun hemm fl-uċuħ li nkun qed napplikaw fuqu. Ħafna minnkom jistaqsuna fix-xien irridu nużaw il-xema. Mela, ix-xema dejjem tiġi l-aħħar ħaġa fil-proġetti li nkunu qegħdin nagħmlu. U r-raġuni li wara li tapplika x-xema il-wiċċ jiġi jiżloq. Ġifri jekk inti tiġi biex tuża finishing coat pereżempju jew inkella żeba oħra, dan jiżloq minn fuqha u faċli li żeba jew il-finishing coat ma jaqbdux u tibda titqaxxar. Allura l-ewwel illestu l-proġett kollu u mbagħad nagħtu il-wax fl-aħħar. B'dak il-mod inkunu qegħdin nissiġillaw ovvjament il-proġett li nkunu għamilna. Kemm jekk biex nissiġillaw biss jew inkella biex noħolqu effetti. F'dak il-każ li rridu noħolqu effetti u aħna rriduha iktar b'saħħitha jekk ħanapplikaw il-finishing coat u rridu aging effect, ġifieri l-amara tkun tidher b'xi mod jew ieħor antika, allura l-ewwel napplikaw il-finishing coat u mbagħad nużaw il-brown wax jew il-defining wax skont il-kulur li nixtiequ napplikaw. Dan jgħod ukoll jekk il-wax inħaltuh bil-kulur, allura importanti li l-ewwel nippreparaw ix-xogħol kollu u mbagħad meta jiġi l-ħin biex nużaw ix-xema, ix-xema nużawha fl-aħħar. Nies oħrajn isaqsuna imma jiena kelli biċċa mara żbajta bil-chalk paint u siġillajta bil-wax. Imma qed tiddejjaqni għax il-kulur mhux qed joħroġ kif nixtiequ jiena. Allura nixtieq inbiddel il-kulur. X'tagħmel f'dak il-każ? Mela f'dak il-każ l-ewwel agħti ħasla tajba biex sugar soap fuq il-wax, ovvjament ma jiġrila xejn l-amara għax la diġà siġillata bil-wax, allura mhux ħajkolkom problema li linja ma ħadd ixxarrab u mbagħad tridu tixkatlaw ħafif. Ġeneralment jiena nuża sandpaper tal-180 grit, ġifieri in-numru wara sandpaper ikun 180 u nixkatlaw ħafif. Nibdew ninnutaw li anke s-sandpaper tiġi qisha miksija bix-xema. Dak ifisser li tkunu qegħdin tneħħu x-xema minn fuq l-amara u qed taqbdilkom mas-sandpaper. Kif tlestu l-ixkatlatura kemm tinsu ftit u terġgħu tibdew il-proġett tagħkom kif tixtiequ intom. Ħafna jistaqsuna, imma jiena l-amara ma rridix tidher matta u jekk ħanuża l-wax ħatibqali xi ftit jew matta. Mela din tapplika kemm għax-xema u tapplika wkoll għal-lazy range tal-French Furniture Paint minħabba li fiha x-xema diġà ġa fiha. Jekk tkunu tridu l-amara tagħkom tiġi ħarira tleq imma mhux gloss jew inkella semi matt ġast kemm toħloq dik in-naqra xin li meta jolqtu d-dawl jidher li hemm xi ħaġa qiegħda tleq, kull ma tridu tagħmlu wara li tapplikaw il-wax u tħalluh jinxef tużaw jew iċ-ċarruta li urejtkom li bażikament hija din għax hija naqra ħarxa u torku fuq il-wax, jew inkella jekk ma tridux tbagħtu daqshekk hawn dawn it-tip ta' materjal, din hija qisha ngwanta, ġifieri tilbisha u torok fuq l-amara biha. Meta tkun qed torok hemmhekk inti tkun qiegħed tattiva il-xema ta' fuq l-amara ħadd tiġikom iktar b'saħħitha anke fil-każ tal-lazy range u toħloq dak in-naqra xin. Ġifieri bażikament intom tkunu qegħdin toħolqu wkoll effetti ieħor max-xogħol li tkunu diġà għamiltu. Ġifieri tinsewx jew din jew inkella ċarruta naqra iktar ħoxna, xugamani tajbin, xugamani naqtagħhom strixxi biex inkun nista' naħdem kif nixtieq u kif jogħġobni. Ħafna jsaqsuna għal xiex il-wax jinħall. U f'dal każ ħankunu qegħdin nirrispondu mistoqsija oħra wkoll
fejn tidħol kif nippreserva il-wax li ma nużax. Mela, il-wax idub minħabba is-sħana jew inkella jibbiss minħabba l-kesħa. Minħabba li huwa prodott naturali, allura dan jista' joħloq ukoll ċertu nuqqas ta' pjaċir għal dak li jkun ħajuża il-wax. Mela, kif għandna nippreservawh? Għandna nippreservawh ġo kamra li hija room temperature, l-importanti li ma tkunx it-temperatura taħt iż-żero li fil-każ tagħna l-Maltin ftit diffiċli biex ikollna temperatura inqas miż-żero u li ma jkunx fi sħana qawwija. Għax fi sħana ovvjament ix-xema ħaddub. Issa, f'każ li intom ftaħtu bott xema u qed tarawha li hija likwida, tużaw ixek. Daħluha fil-friġġ għal madwar nofsija qabel ma tiġu biex tużawha u hemmhekk ix-xema terġa' tibda taqgħod u tkun lesta biex terġa' tintuża. Ġifieri ħudu ħsieb li kif tippreservawha ix-xema ovvjament ħajkolkom ir-riżultat meta tiftħu l-landa. Imma kif qed ngħidilkom għandkom soluzzjonijiet x'tistgħu tagħmlu jekk ix-xemma tkun maquda ħafna jew maħlula. Fil-każ li tkun maquda ħafna li tistgħu tagħmlu kemm issaħħnuha ftit, tħallu l-landa magħluqa u staħnu ftit bil-hair dryer biex ix-xemma terġa' tibda tirtab. Mela, meta tkun maquda ħafna, saħħnuha ftit, meta tkun maħlula ħafna, kesħuha ftit. U hemmhekk tistgħu terġgħu tużaw ix-xema intom kif tixtiequ li jkun l-effett li tridu. Uħud minnkom isaqsuna kif nippreservaw il-pinsell issa li nkunu użajna biex applikajna x-xema. Ħafna drabi jkun hemm nies li jippruvaw jaħslu l-pinsell u jsibuh vera diffiċli biex jintuża biex jitnaddaf kif suppost. Mela, trik żgħir, il-pinsell tal-wax wara li tużawh m'għandkomx għalfejn taħsluh. Tistgħu tħalluh kif inhu u mbagħad wara tistgħu kemm tberfluh ftit fil-fatt ħanurikom kif issir din il-biċċa xogħol. Mela, hawnhekk għandi pinsell li użajtu għad-defining wax li huwa il-wax grease qiegħed qiebes. Mela, biex nużah kull ma rrid nerġa' nagħmillu ftit hekk. Meta nagħmillu hekk inkun qlajt il-wax li kien hemm max-xahar u hekk il-pinsell reġa' ġie lest biex jintuża. Ġifieri pinsell li tkun użajtu biex għamiltu l-wax tajjeb li tħalluh bil-wax kif inhu, tippreservaw f'post li ma jkunx fih trab jew inkella umdita u kemm terġgħu tużaw darb'oħra billi tagħmlu din il-ħaġa li għadni kif għamilt issa. U b'dan mod huwa ħafna iktar faċli u iktar konvenjenti tifranka l-ilma u tifranka milli tipprova pinsell taħslu għal xejn bażikament għax inti terġa' tużah darb'oħra kif inhu bl-istess kulur. Mistoqsija oħra li jsaqsuna ħafna nies hija din. Għandi pinsell u użajtu għal browning wax. Issa nixtieq nużah għal clear wax. Mela, xi ħaġa li nissuġġerulkom hi li żommu pinsell għal kull kulur ta' wax li tużaw, jekk intom tużaw l-iktar il-clear wax u l-browning wax importanti li tħallu pinsell għal clear wax u pinsell għal browning wax. F'dak il-każ tal-pinsell dejjem ħatużawh għal wax li kulurit u dan ħatużaw dejjem biex tagħtu il-wax li huwa clear, li huwa trasparenti, allura il-pinsell ma jitħammitx. F'każ li tkun ħatużaw pinsell bħal dan biex tagħtu l-clear wax li tridu tagħtu ħafna wax mal-pinsell biex neħħu il-kulur li hemm fuq il-pinsell u tafsu biex toħorġu il-wax minn ġo fih. Jiena siba iktar prattika li nuża pinsell għal kull kulur. U b'dak il-mod moħħni mistrieħ li jekk jiena ħanuża il-clear wax, il-pinsell ta' clear wax, mhux ħajkun qiegħed itebbali l-effett tal-clear. F'każ li jiena nuża pinsell tal-browning wax għal fuq il-clear,
Tajjeb li dejjem iżommu f'moħħkom li jekk proġett ma joġobkomx l-effett bil-kuluri tal-wax, allura hemm il-clear wax li jintuża bħala gomma. Għaliex bħala gomma bażikament ineħħi l-effett kollu tal-kulur jefkas. Ħantikom eżempju, mela jien għamilt biċċa xogħol u l-brown wax ġieni wisq skur. X'nista' nagħmel biex niċċaraħ kemm nuża il-clear wax, il-wax trasparenti, naddih fuqu u nimsaħ b'ċarruta. Hemmhekk inkun qed innaddaf il-brown wax kollu mill-effett li jien ma rridx. Nkun nista' naddatta u nilab daw iż-żewġ kuluri kif nixtieq jiena u l-effett li rrid noħloq. Allura b'dak il-mod inkun qiegħed nagħmel dak li nixtieq jiena mingħajr ma jkolli daqshekk komplikazzjonijiet. Mistoqsija oħra, ħafna jistaqsuna imma jiena nibża nużah il-brown wax. Għandkom raġun, għax meta tapplika l-brown wax tieħu qata meta tara dik iċ-ċappa kannella fuq il-kulur li tkun għamilt. Mela, għandek żewġ modi ta' kif tilab bil-brown wax. Meta tapplikah, u ħankun qed nurikom dalwaqt kif tapplikah, l-ewwel ħaġa li trid tagħmel hija sempliċi. Applika u imsaħ mill-ewwel biex tneħħi l-eċċess tax-xema li tkun użajt. Mod ieħor ta' kif tista' taħdem huwa l-ewwel tapplika clear wax u mbagħad tapplika il-browning wax fuqu biex tagħmel l-aging effect u timsaħ ukoll biex tara kif trid. Bażikament l-idea hi li inti jkollok iktar kontroll tal-browning wax. Aħna nużaw il-browning wax dirett għax inkunu rridu noħolqu ċerti effetti meta fejn ma joġobniex nużaw il-clear wax kif ġatilkom biex nikkoreġu fejn ikun hemm dak l-effett żejjed li forsi ma nkunux irridu li jiġi jidher. Merħba għal episodju ġdid. Merħba f'dan l-episodju ġdid tagħna ta' Riskoli by Carlo. Forget it. Merħba għal dan l-episodju Merħba għal dan l-episodju ġdid. Merħba fuq Merħba għal episodju ieħor